dik tiskopri d-dinja li għalik saret biċċiet u b'nokkli sbieħ debina dak il-wiċċ kien indurat feġġetik il-marda kifra għalla xejn ħajtek spiċċat kella tagħmel terapija tilfet dawk in-nokkli sbieħ u għadit minn żmien wisq ikraħ kuraġġ sabet biex tgħaddi. Nokkli sbieħ għajduli meta nerġa' lilkom jien insib ħomu lej min jitzaħħam ħalli nerfa' da salib għadni żgħira nixtieq nilgħab jerġa' jkolli nokkli sbieħ ma narax lill-ommi tibki dan iż-żmien itir mar-riħ. Jiena smajt il-karba tagħha nagħta xahar iddeċidejt biex nara lilha kuntenta l-uġigħ tagħha jintaffejt trid tara kemm titbissem id-dmugħ nieżel mill-għajnejn jiena wkoll bkejt u għannata sirna ħbieb kbar għandna tnejn. Nokkli sbieħ kemm jien kuntenta kelli lilkom nerġa' nsib issa